Il-Bank of Valletta se jibda jaċċetta l-Compliance Certificate biex tinħareġ is-sanction letter fil-proċess biex jinħareġ is-self bankarju f'xiri tal-proprjetà. Dan l-iżvilupp qed iseħħ wara li ġie ffirmat ftehim bejn il-Bank u l-Awtorità tal-Ippjanar li toħroġ tali ċertifikati. Dwar dan spjega l-kap eżekuttiv tal-Bank of Valletta Kenneth Farrugia li nnota żieda fl-effiċjenza permezz tal-ftehim hekk kif issa il-bank se joqgħod fuq dan iċ-ċertifikat biex jivverifika li l-iżvilupp għandu l-permessi neċessarji. U qabel din kienet issir abbażi tal-periti kemm ukoll tal-bank kemm ukoll tal-klient u ġieli ma jkunx hemm qbil bejn żewġ periti fuq l-infrazzjonijiet li jista' jkollha l-binja. B'dan l-agreement li għamilna mal-Awtorità tal-Ippjanar ifisser li l-bank ħajkollu aċċess għas-sistema biex il-compliance certificate li hemm abbinata ma' dik il-binja ikun iċ-ċertifikat propju li dik il-binja tista' tiġi finanzjata u hekk ħankomplu mmexxu l-proċess b'mod iktar aġili milli konna nagħmlu qabel. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg għal kif dan iċ-ċertifikat joħroġ wara li jsiru l-verifiki meħtieġa mill-istess awtorità fuq id-dikjarazzjoni tal-perit tal-proġett. L-awtorità min-naħa tagħha tivverifika dawk id-dokumentazzjonijiet jekk ikun jonqos xi dokument jinnaf bħal fire ventilation report jew inkella xi ċertifikazzjonijiet oħra jintalbu dawk iċ-ċertifikazzjonijiet, once li jkun hemm iċ-ċertifikazzjoni u d-dokumentazzjoni kollha mibgħuta, u mbagħad issir ispezzjoni mill-ispettorat tal-awtorità biex jivverifika wkoll li dak li qed jiġi ddikjarat pratikament huwa fil-fatt inkonformità. Permezz tal-aċċess dirett il-bank se jkun ukoll qed inaqqas ir-riski ta' dokumentazzjoni mhux veritiera. Il-Ministru responsabbli mill-Ippjanar, Clint Camilleri, laqa dan l-iżvilupp bħala pass li jimxi fuq is-sens komun. Il-Bank of Valletta ser ikun qiegħed biex ngħidu hekk jieħu bħala tiegħu wkoll il-compliance certificate u għaldaqstant il-klient u ċ-ċittadin ser tkun aktar faċli tiegħu fi ftit żmien li jġib il-compliance certificate u jkollu clearances neċessarji. Ser nkunu qegħdin nirriduċu ħafna il-ħela ta' ħin kemm għall-bank kemm għall-Awtorità tal-Ippjanar per aktar minn ukoll għall-ċittadin.